Iktar minn 50 organizzazzjoni f'pajjiżna se jingħaqdu biex fid-9 ta' Mejju issir kampanja ta' tindif madwar Malta. Dan fit-tieni edizzjoni tal-kampanja Let's Do It Malta. Kampanja li għandha lan tkabbar kuxjenza dwar il-bżonn li jitnaqqas l-iskar tal-pubbliku kif ukoll tinkoraġixxi lil pubbliku jagħti iktar sem favur l-ambjent. Il-koordinatur tal-attività Julian Ċefa jispjega kif l-edizzjoni ta' din is-sena se tara li tilħaq kull rokna ta' Malta possibbli. Dis-sena rnexxilna nikbru biktar minn doppju s-sajts billi approachjajna organizzazzjonijiet u entitajiet minn setturi differenti għax nemmnu li l-problema hija xi ħaġa li kulħadd irid jaħdem fuqha fis-soċjetà kompluta. U naħseb bekk irnexxilna nikbru daqshekk u qegħdin motivati ħafna bir-riżultati li jirnexxilna nġibu fid-9 ta' Mejju. F'din l-attività se jieħdu semma 3,000 voluntier li se jingħaqdu ma' volontira oħra fil-kumplament tal-Ewropa, fejn kollox se jkun hemm mal-miljun persuna jieħdu sem f'attivitajiet simili. Il-Ministru għall-Ambjent Leo Brinkat tfaħħar l-inizjattiva ta' dawn il-volontira, b'mod partikolari l-ħafna żgħażagħ li bl-enerġija li għandhom iridu jagħmlu differenza. Żied jgħid li l-ammont ta' nies li se jieħdu sehem f'din l-inizjattiva juri biċ-ċar kemm kibret il-kuxjenza dwar il-bżonn li jkun preservat l-ambjent.